Wieħed mill-personalitajiet u ħbib tiegħi personali wkoll li qed ikun magħna ta' spiss waqt il-programm huwa Għalija Ahmed Atif. Huwa personalità li llum il-ġurnata l-poplu Malti u Awċi għandu wkoll ċertu rispett lejn din il-persuna u lejn ukoll l-Aħmadija Musulmana. Tajjeb illi nħobbu li niddiskutu dawn it-tip ta' suġġetti għaliex nemmen li kulħadd għandu postu, speċjalment dawk ta' rida tajba waqt it-trasmissjonijiet tagħna. U appuntu għal darbohra miegħi għandi lil Latif. Ħammorru għal dan is-servizz li għal darbohra nitlobkom li ssegwu ħsew b'ċertu reqqa għaliex kull servizz li aħna waslu b'mod partikolari f'dawn it-tip ta' sezzjonijiet għandu messaġġ. Narawh flimkien. F. Living